Napprezzaw xogħolkom biex tkomplu tollu l-profil internazzjonali ta' Malta. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa f'Kastilja mal-Konsli Onorarji. Hawn il-Prim Ministru nnota kif għalkemm f'pajjiżna mhux dejjem kulħadd jiġbed l-istess ħabel f'ġieħ pajjiżna, b'ħidmithom il-Konsli Onorarji għenu biex Malta komplit tibni relazzjonijiet diplomatiċi u kummerċjali ma' sħab importanti internazzjonali. Bekk tenna pajjiżna sar xempju ta' prosperità u tama ekonomika. Dan f'viżjoni fejn Malta tieħu posta fix-xena globali bħala ċentru ta' innovazzjoni u ideat, post fejn jissawru l-ideat u fejn iseħħu dibattiti kbar u importanti. Il-Prim Ministru nnota kif din is-sena għal Malta se tkun waħda ta' sfidi u opportunitajiet bil-Belt Valletta issir il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura. Opportunità biex niftħu l-bibien għal oħrajn biex jifhmu u jesperjenzaw il-kultura tagħna. Ċelebrazzjoni ta' arti u talent lokali biex nesponu anke l-valuri tal-progress, solidarjetà u bidla soċjali li jsawruna. Innota wkoll is-suċċessi ta' pajjiżna, xhieda ta' poplu ħabbriki u amministrazzjoni li se tkompli tinvesti fin-nies biex ikollhom futur aħjar. Id-dekan tal-Korp Konsolari Onorarju, is-Sur Godwin Bencini, innota l-isfida tal-Presidenza Ewropea li s-sena li għaddiet pajjiżna wettaq b'suċċess permezz ta' impenn, responsabbiltà u ħidma. Fl-istess waqt ħares lejn sfidi oħra bħall-immigrazzjoni fejn innota l-impenn ta' pajjiżna anke permezz tal-Konsli Onorarji biex ikunu indirizzati l-konflitti u tinżamm komunikazzjoni mal-pajjiż involuti. Tenna wkoll li jemmnu bħal Prim Ministru li l-Mediterran jista' jkun baħar li jgħaqqad. Tenna li huma se jkomplu b'ħidmithom biex jissaħħaħ l-iskambju mad diversi pajjiżi u komunitajiet li jirrappreżentaw. Iktar kmieni mal-jum flaqa mal-President Mary Louise Colero Preca fakkar fil-ħidma umanitarja li din twettaq fosthom favur l-integrazzjoni ta' barranin li jiġu fostna biex jaħdmu. Barranin li bosta minnhom huma rappreżentati mill-istess Konsli Onorarji. Il-President saħqet li tinsab konvinta li l-Konsli Onorarji se jkomplu jaħdmu biex b'xogħolhom jikkontribwixxu għal ġustizzja u paċi. Fid-diskors tagħha l-President innotat kif temmen li dan il-korp jaħdem bis-saħħa kollha tiegħu biex jiżgura t-tisħiħ u l-inklużjoni tal-komunitajiet barranin f'pajjiżna. Dan kollu biex tkun assigurata paċi pożittiva fejn mhux biss ma jkunx hemm ġlied imma ħidma flimkien fejn kulħadd iħossu li jista' jagħti kontribut fis-soċjetà. Il-President tenniet l-importanza tal-ħidma tal-Korp Konsolari biex jiżgura ġustizzja u servizzi għal dawn il-persuni li jirrappreżentaw u tkun assigurata id-dinjità ta' kull individwu.